L-għodwa tajba l-kulħadd fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu kun ma'kom il-kol. Kemm hu sabiħ tibda l-ġurnata b'qudiesa fejn nisimgħu kelma ta' Alla li tħajjarna biex ngħixu fl-imħabba bejnietna kif li nisimgħu fil-Vanġelu tal-lum. Imma aħna dgħajfa, u għalhekk qabel ma niċċelebraw din qudiesa ngħidu sorri lil Mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, Mulej ħnina. Kristu, int id-daw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-maħfra u l-ħnina tagħna, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-qudiesa din nofruha għal Emanuel u Marija Aġus. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk nikdbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsarta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-Mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-Mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bl-Adam u għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-Mulej qalli, o bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? Jiena weġibt, Sid il-Mulej, dan inti tafu. U qalli, ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu. O Adam niexef, isma' l-kelma tal-Mulej. Hekk qal Sid il-Mulej, ara, jien se nġib fik ir-ruħ. Inti terġa' tgħix u nqiegħed fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-Mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnali u jiena u nħabbar insta ma ħoss u wara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin. Għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, tellalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar u bniedem, u għajt lir-ruħ, hekk qal Sid il-Mulej, ejja, ruħ, mill-erba' tirjiet tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin, ħajrġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom. U reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq il-kbir. U qalli, o bniedem, dan l-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu, niexef Adamna it-tama tagħna għabet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom, hekk qal Sid il-Mulej. Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, ja poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom.
poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom f'artkom u tkunu tafu li jiena il-mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu hekk il-mifdijin tal-mulej. Dawk li jufdihom mill-ħakma tal-għadu. Ġabarhom minn art ħafna artijiet mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u n-nofsinhar. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Kienu jiġġerrew fid-deżert u jterqu fix-xari, belt fejn jamru ma sabux, bil-għaġġ u bil-ġuħ saħħithom bdiet tħallihom. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-mulej fl-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom. U qabbadhom it-triq it-tajba biex imorru f'belt fejn jamru. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħarroddu ħajr lill-mulej għal tubitu, għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Għaliex u jxabba lil minu bil-għaġġ u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Mulej, għallimni l-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Seduċej kien seddilhom ħalqhom inġabbru madwaru u wieħed minnhom għaraf fil-liġi għamillu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mgħallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu: ħobb lill-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu: ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta qasira tal-Vanġelu mimlija b'sinifikat kbir. Għaliex il-Lut, speċjalment il-kapijiet tal-poplu tal-Alla, kien dejjem ħsiebhom jittantaw lil Ġesu biex ifixkluh mill-missjoni tiegħu. Għaliex kien qegħdin jaraw li Ġesu bit-tagħlim tiegħu kien qed ikisser il-poter tagħhom. U allura dejjem kienu jonżbu lil Ġesu biex jippruvaw jaqbdu f'xi ħaġa kontra l-liġi. U llum għandna din il-mistoqsija minn wieħed għaref tal-liġi li kien jaf il-liġi kollha ta' Muse, jiġifieri l-liġijiet li l-poplu tal-Alla kien isegwi. Kienu madwar 630 kmandament jew preċett. U dawn l-orrief kienu jafuhom kollha bl-amment u kienu jippruvaw ukoll ovvjament josservawhom. Fil-Vanġelu ta' San Mark x'kien jirrakkonta dan l-episodju li dan l-għaraf isaqsi lil Ġesu li hu l-akbar kmandament, jibda b'kelma importanti. Jgħid:
isma Izrael, il-mulej u wieħed, ħobbu u jkompli, qalbek kollha, moħħok kollha, bħajti kollha, u t-tieni bħalu. Għaliex San Mark iġib din isma Izrael? Għaliex il-liġi ta' Alla, l-imħabba ta' Alla, nisimgħuha u nifhmuha biss jekk nisimgħu il-Vanġelu, jekk nisimgħu il-kelma ta' Alla, jekk nisimgħu l-Iskrittura. U llud din it-talba isma Izrael, xema Izrael, ħobb l-Alla bħalek u lajlek bħalek innifsek, kien jgħiduha 5 darbiet kuljum. Issa dan x'interessana? Interessana għaliex ħafna drabi aħna ngħidu naħsbu u naħseb hekk li nħobbu l-mulej u hekk jixraq. U naħseb nħobbu l-proxmu wkoll għax tisma' minn ngħidlek jien denja ma nagħmilx, ma nobgħod il-ħadd. Però hemm dik jew hemm dak jew dawk ma nistax narawhom. Hawnhekk għandna kontradizzjoni meta nagħmlu hekk. Il-verifika kemm aħna verament inħobbu lil Alla fejn narawha. Jekk aħna inħobbu l-proxmu tagħna bħalna lil nafusna. Għaliex li tħobb lil Alla huwa ċert li tħobb il-proxmu. Jekk tħobb verament lil Alla għax mill-imħabba ta' Alla aħna nistgħu naslu biex nħobbu l-proxmu u mhux il-kontrarju. Min iħobb il-proxmu mhux bil-fors iħobb lil Alla għax hawn nies illi ma jemmnu b'xejn u għandhom qalbhom tajba. Dan ifisser li għandhom ċerta imħabba lejn l-oħrajn. Imma ma jfissirx li jaslu għand Alla. Imma min verament iħobb lil Alla, min għandu lil Alla fl-ewwel post ta' ħajtu, min għandu l-Alla bħala priorità ta' ħajtu, ma jistax ma jħobbx il-proxmu. U għalhekk għalina llum hija daqsxejn ta' mistoqsija interessanti. Jien lill-proxmu tiegħi kemm inħobbu? Jekk inħobb lil Alla ma nistax ma nħobbx il-proxmu. Għalhekk ejjew nippruvaw nisimgħu dejjem il-Vanġelu, nieħdu attenzjoni kbira meta niġu għall-qudiesa fil-qari, fis-smigħ tal-kelma t'Alla biex nieħdu xi messaġġ. Għax dejjem hemm messaġġ tajjeb, għax Alla iridilna l-ġid. U jridilna l-ġid biex inħobbu lill-proxmu għaliex hija l-imħabba il-qofol ta' kollox ta' ħajjitna. Issa jekk jien ngħid li nemmen f'Alla, niġi l-Knisja, niċċelebra l-qudiesa, u mbagħad ma nagħtix każ tal-proxmu li għandu l-bdol imħabba tiegħi, ifisser li m'għandix imħabba kbira lejn il-mulej. Għalhekk l-ewwel kmandament huwa ħobb lil Alla bil-qawwa kollha tiegħek. U min iħobbu hekk bil-qawwa kollha tiegħu żgur sa jħobb il-proxmu. Żgur sa jgħix fl-imħabba, faqda ta' mħabba, kemm fil-familja, kemm fis-soċjetà, kemm fil-komunità u kemm fil-biberija. Għalhekk ejjew inħallu l-mulej idawlilna moħħna u jkebbes qalbna għall-imħabba ta' Alla biex hekk naslu li nħobbu il-proxmu tagħna bħalna nfusna. Ħuti, aħna ma nafux inħobbu kif jixraq u kif ridna l-mulej. Nitolbu l-Alla li hu l-imħabba perfetta biex jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u ngħidulu: Mulej, għatina l-imħabba perfetta. Mulej, għatina l-imħabba perfetta. Għall-Knisja sabiex tippreżenta l-imħabba lejn Alla frabta sħiħa ma l-imħabba lejn il-proxmu, nitolbu: Mulej, għatina l-imħabba perfetta. Għal-responsabbli tas-soċjetà biex ma jillimitawx ruħhom
u jirraġunawx biex jiggarantixxu l-ġustizzja, imma jippromovu l-imħabba permezz tal-opri tajba nitolbu. Għal min qatt ma ħassu maħbub sabiex jiskopri l-imħabba ta' Alla li ma jibżax jinfetaħ għall-oħrajn nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk u dawk li hum msebħin magħna fil-mezzi soċjali sabiex ma nifqux bħal Farizej niddiskutu kif se nħobbu, imma nieħdu kull okkażjoni biex nagħmlu l-emejjel tajba maħutna nitolbu. Għati mulej lill-molda tagħna li jsibu nies min iħobbhom biex jaqduhom u jservihom bimħabba nitolbu. Għad-devoti tal-Madonna ta' Pinu u dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom ħalli il-Madonna turina verament kif inħobbu lill-proxmu nitolbu. Ir-resqu it-tal personali tagħna. Mulej, fil-waqt ir-resqu qudiemek dawn it-talbiet tagħna nitolbuk timlinna bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis tiegħek u tħeġġiġna dejjem iżjed bin-nar ħellu tal-imħabba perfetta bi Kristu Siedna. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamu lejda l-offerti tagħna li bijhom nagħmlu minnek bidla ġdida għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna inta tina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq, niżukkar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja nroddulek ħajr. Għax għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna int joġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr għax jekk il-ġeħli natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Għalhekk nissibkom mal-anġu l-qaddisin u ferbir intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, ismawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Wasalna fil-għoli ta' smawi, mbirek inġej fil-sinu.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' Goldusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien serinata biex min rajħ jibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu għal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li x-xerreta jikowwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulek. Nxandu bil-fer għamettijek. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tal-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk til-għana għan u dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu, l-Spiritu Santi għadna f'ġisewija, li jinna nifdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-inizjatijek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħotna Emanuel u Marija Ġus li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar f'ħotna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missija li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missirna li jinti f'ismawet, itqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun li tritint kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, ħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannex fid-diġri id-dar iż-żam id-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-paċi f'żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fida Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jitrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, neħi n-nubit ta' dinja ħaruf talla. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li neħi n-nubit ta' dinja. Xejn aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inta minna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tiba tiegħek biex insiru nixbħu f'din id-dinja. Ħalli naslu fis-sema u netennew għal dejjem miegħu fil-ġenna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, nagħmlu talba lil Madonna ta' Pinu, impoġġu l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minna fil-kliem ta' Marija biex tħarrisna, tigwidana u tagħtina l-qawwa li nħobbu lill-Alla bina qalbna kollha biex nħobbu l-proxmu bħalna nfusna. Għalhekk flimkien nitolbu. Slima lik Marija, il-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesus. Qaddisa Marija Malla, tlobalina metinbin, issa fis-sija tal-mewt tal-Amma. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.